B'investiment ta' 7,200,000 euro ġiet approvata l-applikazzjoni sabiex jinbena kumpless sportiv ġdid għall-logħob tal-football u r-rugby f'Kordin. Il-ġimgħa l-Awtorità tal-Ippjanar approvat l-applikazzjoni għal dan il-proġett importanti li se jara li pajjiżna jkollu l-ewwel stadium professjonali għall-logħob tal-football u r-rugby. Dan il-kumpless sportiv mistenni jagħti spinta lid-dixxiplini sportivi tal-football u l-rugby, hekk kif se jkun l-ewwel kumpless tax-xorta tiegħu f'pajjiżna, mibni skont l-istandards tal-UEFA u anki tal-IRB. Projects Plus Limited fih dan il-Ministeru tat-Trasport, Infrastruttura u Proġetti Kapitali qed tieħu ħsieb dan il-proġett li ser jinbena fuq medda ta' art abbandunata f'Kordin li tkopri mal-15,000 metru kwadru. Apparti il-pitch li se jinbena skont l-standards internazzjonali, dan il-kumpless sportiv mistenni jinkludi wkoll faċilitajiet professjonali fejn jista' jsir taħriġ f'dawn id-dixxiplini sportivi, changing rooms, conference room, press room, uffiċini, ristorant u snack bar, kif ukoll stand li ser tesa' ma' 700 spettatur. Il-proġett huwa maqsum fi 3 stadji ewlenin. Bl-ewwel stadju jkun dak tal-iskavar tas-sit, it-tieni stadju mistenni jinkludi l-bini tal-pitch u ż-żona ta' parkeġġ għall-vetturi u l-aħħar fażi ser tinkludi l-bini tal-viewing stand u faċilitajiet oħrajn. Il-kap eżekuttiv ta' Projects Plus Limited, l-Inġinier James Kamenzuli, lab sodisfazzjon l-approvazzjoni tal-Awtorità tal-Ippjanar u għall permezz tal-esperti tekniċi se jiġi assigurat li dan il-proġett jitwettaq b'suċċess skont il-pjani eżistenti u fi żmien stipulat. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.